Il-ħadd kien rappurtat l-akbar ammont ta' każi pożittivi minn mindu faqqet il-pandemija tal-coronavirus f'pajjiżna mis-7 ta' Marzu l hawn, numru rekord ta' 78 każ. L-aħħar darba li pajjiżna irreġistra ammont għoli ta' każi pożittivi kien nhar il-15 ta' Awwissu fejn kienu mħabbra 72 każ. Fl-aħħar 24 siegħa fuq 22 persuna biex issa il-każi attivi tela għal 535 każ. Dan kif il-każi pożittivi ammonta għal 2556. Dan kollu ħareġ mill-aġġornament li l-Ministeru tas-Saħħa jippubblika ta' kuljum fuq il-paġna ta' Facebook Saħħa fejn ingħataw dettalji dwar il-każi li tħabbru s-Sibt kif ukoll il-Ħadd. Mit-78 każ pożittiv li tħabbru il-Ħadd, 24 każ huma residenti u ħaddiema f'St Joseph Home ġewwa l-Fgura. Din is-sitwazzjoni qed toħloq tħassib kbir fost ħafna familji li għandhom familjari tagħhom residenti f'dawn id-djar, persuni li huma meqjusa bħala vulnerabbli peress li huma anzjani. Mill-każi mħabbra s-Sibt, 5 huma membri tal-familja ta' każi li huma pożittivi. 2 ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol. Każ kellu kuntatt dirett ma' persuna pożittiva. Każ ieħor ħadan il-virus minn attività soċjali, filwaqt li 8 każi jinsabu f'St Joseph Home fil-Fgura. Il-bqija tal-każi jidher li huma sporadiċi hekk kif ma ngħatat ebda informazzjoni dwar minn fejn ħadu dan il-virus. In-numri rekord imħabbra matul il-ġurnata tal-Ħadd jikkuntrastaw bil-kbir ma' dak li qal aktar kmieni din il-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela meta saħaq li n-numri neżlin u li sejrin tajjeb. The numbers have fallen, that is something which is factual, so that is a much needed, that will be a much needed boost to our economy when we manage to get our tourism figures up again to what we had experienced last year and even the years before. But yes, we have managed to adjust to this new normal, and I believe we're also doing well. Fl-aħħar xahar kellna 5 persuni li mietu bil-coronavirus f'pajjiżna, il-fuq minn 1200 każ ġdid, 20 ta' każi sporadiċi, nies li ħadu l-virus minn fuq il-post tax-xogħol u żieda qawwija ta' każi pożittivi fid-djar tal-anzjani. Fil-fatt, fis-sqarrija maħruġa mill-Ministeru għall-Familja intqal li wara l-aħħar żviluppi l-Awtorità tal-Istandards ta' Ħarsien Soċjali ħarġet ċirkulari illi tgħid li kull kap ta' dar tal-anzjani għandu jiżgura li residenti joħorġu mid-dar biss għal appuntamenti mediċi jew meta jkollhom bżonn kura medika. Fis-sqarrija kien konfermat li bħalissa hemm 4 djar tal-anzjani li huma s-Simblija, Casa Antonja, Casa San Paolo u Residenza San Giuseppe li għandhom każi pożittivi tal-COVID-19 b'total ta' 57 każi attivi ta' residenti. Iżda hemm possibilità kbira li dawn iċ-ċifri huma akbar għax skont informazzjoni li għandu Net News in-numri rapportati mill-Ministeru tal-Familja mhux jaqblu mal-figuri attwali.